Il-Viżjoni Malta 2050 l-ewwel pjan nazzjonali tax-xorta tiegħu li jfassal itri l quddiem għażmien li ġej u fattibbli għax pajjiżna llum qed igawdi minn għadda ekonomika mill-aktar b'saħħitha irrelevanti l-isfidi kollha internazzjonali li għadhom jiddominaw. Dan intqal mill-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri waqt li ħasem fil-programm bla rispetti fuq ix-xandir nazzjonali ippreżentat mill-Lugdalli. Waqt li ddibatta mal-kontroparti tiegħu mill-Oppożizzjoni, il-Ministru sostna li kull miżura u mira ambizzjuża fil-Viżjoni Malta 2050 jistgħu jitwettqu lkoll grazzi għall-għaqal fit-tmexxija minn Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Nistgħu mmorru għal dawk il-miżuri ta' eċċellenza ta' kwalità għaliex issa l-pajjiż jista' finanzjarjament biex imur għalihom inutli tqgħod titkellem fuq kemm tixtieq tagħmel affarijiet. Fil-fatt, fil-passat konna nitkellmu nixtiequ nagħmlu ħafna affarijiet, imma jibqgħu xewqat biss għaliex il-finanzjament konna ngħidu li ġej sħab iswed u ma konniex iwettquhom. Dan fid-dawl li f'pajjiżna ġej aktar investiment ta' kwalità waqt li tiżdied il-produttività. Il-Ministru spjega li biex din il-viżjoni fit-tul titwettaq sansitra twaffqet struttura fih dan is-servizz pubbliku li tkun immexxija mis-Segretarju Permanenti Ronald Mizzi. Fl-istess programm reġa' spikka in-nuqqas ta' soluzzjonijiet mill-Partit Nazzjonalista minkejja ħafna kritika tiegħu bil-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-Ekonomija Ġerom Kalwana Ċilja xott għal kollox mit-tweġibiet u farfar biss fuq il-kap. Min il-miżuri li hemm fil-viżjoni bħala Part Nazzjonalista fuq il-kwistjoni ta' traffiku x'tagħmel differenti? Naħseb il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien ċar. Dan fid-dawl li fl-aħħar ġimgħat il-Kap Nazzjonalista Alex Borg wiegħed li fl-ewwel mitjum biss Gvern Nazzjonalista jibda jwettaq proġett ta' trasport tal-massa anke jekk ma speċifikax tal-liema tip. Il-Ministru Xkembri innota kif minkejja qbil mal-Oppożizzjoni wara il-konsultazzjoni wiesa li saret mhux l-istess jista' jingħad għall-Mejda Nazzjonalista li qed twassal messaġġ bil-kontra. Mhux issa mbagħad ikollna jiena u inti naqblu fuqha u uħud mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista jaqblu fuqha u mbagħad il-medja tal-Partit Nazzjonalista nagħtu l-messaġġ lill-partitarji tagħna biex nippruvaw nfissruha.